L-applikazzjonijiet li se jidħlu fl-awtorità tal-ippjanar se jkunu deċiżi fi 42 jum. Madankollu d-deċiżjoni dwar applikazzjonijiet aktar komplessi bħal proġett ta' żvilupp se tittieħed f'100 ġurnata. Il-perit fl-awtorità tal-ippjanar, Joe Scalpello, spjega li l-proċess sakemm tittieħed id-deċiżjoni se jkun imqassam f'fażijiet differenti. L-applikant se jingħata l-opportunità li jagħmel it-tibdil fl-applikazzjonijiet tiegħu u jikkonsulta kemm ma' dawk li jkunu qed joġġezzjonaw u l-awtorità tal-ippjanar, filwaqt li dawk li joġġezzjonaw se jkollhom aċċess u ovvjament anke bħala perit. Mbagħad la darba inti tkun reġistrajt taħt daw it-tlieta se jkollok aċċess għas-sistema fejn aħna nistorjaw l-information fuq il-pjanti, l-elevations, kull informazzjoni li kumbat il-perit mal-application. Minkejja li l-awtorità tal-ippjanar se tkun qed tara li jitħaffef il-proċess tal-applikazzjonijiet, se tagħti importanza li ma' kull deċiżjoni li tieħu ikun hemm konsultazzjoni. Il-perit Scalpello qal li se tkun qed issir konsultazzjoni ma' 11 entità differenti. Fosthom l-Awtorità tal-Ambjent, Transport Malta, Kunsilli Lokali, il-Kunsill Nazzjonali tal-Persuni b'Diżabilità u l-Awtorità tat-Turiżmu. L-istess il-proċess tal-ippjanar mhuwiex tal-Planning Authority biss, hemm ħafna aġenziji oħra li għandhom sem, għandhom opinjoni u anka deċiżjoni, pereżempju Tourism Authority, toħroġ ħafna liċenzji li huma relatati mal-iżvilupp. Ġifieri għalhekk importanti li l-Tourism Authority fejn jidħol żvilupp turistiku tagħti l-opinjoni tagħha. L-entitajiet se jkollhom ukoll opportunità li jgħaddu l-ħsibijiet tagħhom. Però dan irid ikun ibbilanċjat imbagħad maż-żmien. Jiġifieri aħna qed nagħtu 30 days lil dawn l-aġenziji li aħna naħsbu li huwa żmien raġonevoli biex at least jagħtu opinjoni. Jiġifieri huma jistgħu jgħidu isma' aħna ma naqblux ma' dal-proġett u nixtiequ daw it-tibdiliet. Aħna mbagħad se nieħdu dawk il-kummenti ngħadduhom mill-applikant u jekk ikun hemm xi changes li jixtieq jagħmel kif semmejt, jew f'6 xhur jew f'sentej ikun jista' jirranġah. Ma l-importanti li streamlining u id-deadlines irridu jinżammu minn kulħadd. Id-deċiżjonijiet li jkunu ttieħdu mill-Awtorità tal-Ippjanar se jintbagħtu b'email lill-applikanti u l-entitajiet kollha filwaqt li se jitħabbru wkoll fuq is-sit elettroniku tad-Dipartiment tal-Informazzjoni.